Alla tal-poplu t'Iżrael. Nofru s-sagrifiċċju minn qabdu n-nar, ibdew intkom. Itolbu l-Alla tagħkom. U dak Alla li jibgħat in-nar mis-sema li jikkonsma s-sagrifiċċju jkun Alla veru. U hekk għamlu. U dan l-Alla ta' Baalam offrew is-sagrifiċċju filgħodu bdew jitolbu l-ġurnata kollha. U ma nofs il-jum Elija beta jiġbdilhom saqajhom, forsi baqarijiet jitolbu iktar, u baqgħu sa flaxija u ma ġara xejn. Flaxija, għal-ħin ta' nżul ix-xemx il-profet Elija jinżel quddiem Alla u jitolbu jibgħat nar mis-sema u hekk ġara u x'hekk. Wara dan l-avveniment, ovvjament ir-reġina Ġeżabel taħlef li toqtol lill-profet Elija u l-profet Elija jkollu jaħrab. U kif kien sejjer jaħrab wara ħafna mixi fid-deżert, jgħejja isib postu jimtett mal-art u jgħidlu mulej issa ħud li ħajti. Ħud li ħajti ma niflaħx iżjed. U jorqod. U jiġi janġu tal-mulej jaqajmu. Jurih ma ġembu kisra ħobs u bieqja bl-ilma u jgħidlu ixrob u kul. U dak kielu xorob u reġa' raqat. U l-anġlu reġa' jqajmu u jgħidlu kul u ixrob għax ma tikolx u tixrob ma tiflax tasal fid-destejn tiegħek u hekk għamel Elija. U bis-saħħa ta' dak li kell tgħidilna l-kelma t'Alla jasal sa fuq il-muntanja ta' Alla l-Ħoreb, il-muntanja l-qaddisa. Kemm qawwija dik l-istedina li Alla llum jagħmel lilna wkoll ta' kul u ixrob. Mhux il-ħobs u l-ilma li l-anġlu joffri lill-profeta skużawni Elija, imma kul u ixrob il-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Għax huwa b'dan l-ikel u x-xorb li aħna jirnexxinna nkomplu l-mixja tagħna f'din il-ħajja sakemm naslu fid-destin waħdini tagħna fis-sema pajjiżna Żisħuti. Għamilna dal-vjaġġ f'dawn il-5 erbat ta' matul ir-Randan imqaddes Żisħuti. Fl-ewwel waħda tkellemna dwar l-Ewkaristija li hija laqa jew aħjar insiru ħaġa waħda mal-akbar ħabib tagħna li huwa Ġesu l-Murej. U x'hekk, l-ewwel waħda. It-tieni waħda tkellimna dwar li l-Ewkaristija ma tintemx bejn l-erba' ħitan tal-Knisja Alla ħares qatt inkunu nittradixxu dak li niċċelebraw fil-Knisja jekk nagħmlu hekk. L-Ewkaristija stejl ta' ħajja mimli mħabba. Stejl ta' ħajja fejn l-iktar ħaġa importanti tkun li nesperjenzaw l-imħabba tal aħna b'mod personali u ngħadduha lil xulxejn. Żisħuti. It-tielet waħda tkellemna dwar l-Ewkaristija t-tama tagħna. L-Ewkaristija l-garanzija ta' ħajja bla tmiem. L-Ewkaristija Żisħuti kif jgħidilna Sant Irenew il-qaddis il-kbejr tal-Knisja tal-bidu. Ġesu fl-Ewkaristija mhux biss huwa ħaj jgħidilna. Imma wasit il-ħajja, dak li jagħti il-ħajja. Allura kif jista' l-ġisem tagħna li jirċievi ġo fih li l-Ġesu li mhuwiex biss ħaj, imma l-għajn tal-ħajja jibqa' skjaf tal-mewt, ma jistax ikun jgħidilna. Allura l-Ewkaristija garanzija tal-ħajja ta' dejjem Żisħuti. Din hija tant importanti għax il-bniedem li ma jemminx fil-ħajja ta' dejjem ma jistax jgħix ħajja nisranija vera. Ir-raba' waħda, l-aħħar darba tkellemna fuq l-ewwel parti tal-Ewkaristija, il-liturġija tal-kelma, l-ewwel parti u x'hekk l-introduzzjoni biex niftehmu, ir-ratt tas-salib, l-istedina mis-saċerdot, l-invejt biex nitolbu maħfra lill-Alla, il-glorja u l-kolletta u l-qari. Il-qari l-ewwel parti prinċipali tal-quddiesa li permezz tagħha Ġesu għadu jkellemna sal-lum u hawnhekk appell lill-letturi kollha biex jieħdu ħafna bis-serjetà is-servizz li jagħtu ta'. Il-lettur mhux hu jkun jaqra, jkun jislef fommu lil mulej. Żisħuti. Huwa abbuż li xi ħadd jitla jaqra mingħajr ma jipprepara l-lezzjoni qabel ta'. Naħduha ħafna bis-serjetà. Żisħuti, il-Ministeru tax-Xandir tal-Kelma kif huwa abbuż mis-saċerdot jekk jersaq biex jippridka ma jkunx ippreparat tajjeb, mhux hekk, Żisħuti. Imbagħad wara l-pridka l-istqarrija tal-fidi tagħna u x'hekk wara li Alla jurina kemm iħobbna nistqarru l-fidi tagħna fih u nresqu l-talb tagħna. Issa llum ħanitkellmu fuq it-tieni parti prinċipali tal-quddiesa li hija l-liturġija tal-Ewkaristija li tibda bl-offertorju, mument sabiħ immens Żisħuti ta'.
mhux dejjem isir l-offertorju, jsir fil-qudies prinċipali biex ngħidu hekk. Ma l-offertorju għandu sens kbir u waħda mit-tlet proċessjonijiet li jsiru fil-quddiesa. Mela l-ewwel is-saċerdot u l-ministri u l-abbatin jersqu l-artan l-ewwel proċessjoni, it-tieni tal-offertorju u t-tielet ta' tqarbejn. Li-tlieta li huma għandhom ikunu mseħħbin mill-kant ġeneralment u xekk, ikunu imseħħbin mill-kant. Jiġifier bħal poplu tal-Alla miexi fid-deżert li qed ifaħħar u jkanta lil Alla fi triqtu lejn is-sema pajjiżu. L-offertorju eżis ħut noqogħdu attenti wkoll l-offerti li għandhom jitresqu lill-artal għandhom ikunu l-ħobs u l-imbejt u l-ilma li jintużaw u xekk biex jiġu offerti lill-Alla, jew ukoll l-offerti għall-karità. Din it-tradizzjoni antika fil-Knisja sfortunatament tajnija. Hemm bżonn nerġgħu ndaħluha li forsi jkun hemm xi ċestejn hekk fejn il-mejda tal-offerti. U x'kien tmur tagħmel ix-shopping, forsi tixtieq għal ħaġa waħda żejda u tpoġġi hemmhekk. Li mbagħad titressaq lejn l-artal bħal offerta ta' karità u tittieħed wara l-quddiesa biex tingħata lill-Karitas pereżempju, biex ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn eżiskuti, mhux affarijiet oħra. Qatt m'għandhom jitresqu lill-artal affarijiet li mhumiex jew se jiġu offerti għall-quddiesa jew se jiġu offerti għall-karità eżiskuti. Imbagħad is-saċerdot u xekk joffrihom lill-Alla. Mument sabiħ immens li jlili jekk ħanejtek jikkommovina ħafna huwa x'ħin is-saċerdot jaqbad il-ħobs hekk jollih il-fuq u jgħid it-talba tant sabiħa. Jiena nħobb li meta ma jkunx hemm offertorju ma nkantawx fit-tqarbin propju biex nagħti enfasi din it-talba tant sabiħa. Hekk f'dak il-ħobs ħajt jiġu offerti il-ħobs u l-imbejt. Jiena lil Ġesu lil mulejn offrilu ma dak il-ħobs ħafna drabi forsi ma tantx noqogħdu attenti ħanamlu għadejn. Dak il-ħobs sal-mument tal-konsagrazzjoni ikun ifisser il-ħajja tagħna iżisħuti tat-talb tagħna. Qed noffru lilna nfusna lill-Alla. Jiena nħobb mal-ħobs il-mulejn offrilu dik il-parti ta' ħajti li jiena kuntent biha, il-parti sabiħa ta' ħajti. Araw kemm tagħmel sens dik it-talba. X'in is-saċerdot jolli l-ħobs il fuq jgħidlu mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem. Frott tal-art, rigal tal-Alla jiġifieri, u xogħol il-bniedem, ħidma tagħna. Il-ħajja tagħna mhix kollek eżiskuti. Kull ma nagħmlu frott tal-art, rigal tal-Alla u ħidma tagħna li naqduhom flimkien, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. U aħna ngħidu imbierek Alla għal dejjem eżiskuti. Mela dak il-ħin lill-Alla noffrulu il-parti sabiħa ta' ħajjitna, mbagħad is-saċerdot iħallat flimkien jitfa' l-ewwel imbejt, mbagħad iżidu bi ftit taqtiriet tal-ilma u jgħid dik it-talba tant sabiħa bil-misteru ta' dan l-ilma u imbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu li bih jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Kemm talba li fiha riflessjoni kbira ta' u li sar wieħed bħalna biex aħna nsiru ħaġa waħda miegħu. U li sar wieħed magħna fl-umanità tagħna biex aħna nsiru ħaġa waħda miegħu fid-divinità tiegħu. Waraw x'talba qasira imma li tista' tagħmel kors ta' eżerċizzi dwarha ta' dik it-talba. Talba sabiħa immens eżiskuti. Imbagħad l-istess, is-saċerdot joffri l-imbejt. Il-kalċi hekk ħafna drabi jirrappreżenta d-demm, is-sagrifiċċju d-bagħtija. U lil Ġesu dak il-ħin inħobb noffrilu jiena dik il-parti ta' ħajti li forsi jiena inqas kuntent bija, ma tantx inkuntent bija, is-salejb, id-dwejja, il-mart, il-weġat. Noffrihom lu wkoll lill-Alla. U s-saċerdot mill-ġdejt imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt. Dak l-imbejt li ma jfissirx biss l-imbejt tal-kalċej. Ma jfisser id-dem tiegħi wkoll, id-bagħtija tiegħi, is-salib tiegħi, il-mart tiegħi. Id-dunub tiegħi, iva nofriħ lill-Alla wkoll. Għax id-dunub iġib ħafna d-bagħtija eżiskuti wkoll. U xek, nofriħ lill-Alla li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ imbierek Alla għal dejjem. Kemm it-talba sabiħa eżiskuti immens, l-offertorju sabiħ immens. Imbagħad is-saċerdot
Jgħid tal-buħra, il-qana mulej Alla tagħna umli u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Ma tistax tersoq quddiem Alla ma tkunx umli u niedem eżas ħudej. Kif tista' toġbu l-offerta ta' bniedem super fil-Alla? Ta' bniedem li jaħseb li hu xi ħaġa. Ta' bniedem li warrab li mħabbax min jaħseb li hu xi ħaġa eżas ħudej. Min jaħseb li hu aħjar minn ħadd ieħor ma jistax iħobb. Araw l-Ewkaristija kif fija s-sens kollu tal-ħajja. Umli u niedma quddiemek iridu nersu quddiem Alla eżas ħudej. Għax inkella kif tista' toġbu l-offerta tagħna ma nkunux umli u niedma minnu bietna eżas ħudej. Imbagħad is-saċerdot jaħsel ideħ ġejja minn tradizzjoni antika dejn. L-saċerdot kien joffri l-Alla wkoll l-offerti tal-biedja li kienu jġibu n-nies għall-fqar. Allura kien ikollu ideħ xi ftejt u xekk u kien jaħsel ideħ naddafni s-saċerdot jgħid naddafni mulej miħżuniti u d-dnub tiegħi neħilu. Dik ġiet tfisser ukoll talba is-saċerdot jgħid biex il-mulej jingħatfu mid-dnub ukoll u xekk. Imbagħad wara dejn is-saċerdot jgħidilna itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla missier li jista' kollox. Talba sabiħa wkoll li tgħid il-poplu u xekk fuq is-saċerdot id-dalba kemm talba sabiħa nartuha importanza li l-komunità qed titlob għas-saċerdot issa. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għad tifħim il-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja imqazza kollha tiegħu. Qed tarawx talba sabiħa. Ġifieri s-sagrifiċċju li ħanamlu il-mulej jilqgħu minn idejn is-saċerdot. Għad tifħim il-glorja tiegħu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja kollha, eżis ħutej. Kemm għandna bżonn ħanamlilkom appell, it-talb tal-quddiesa mhux ngħiduh blaġla ma nkunux nafu x'aħna ngħidu għax talb sabiħ immens. Immens sabiħ. U tant nidraw ngħiduh li Alla jkun itina xita ta' grazzi permezz tiegħu aħna ma nindunawx bihom u nitilfuhom eżis ħutej. It-talb sabiħ immens tal-quddiesa. Imbagħad jgħid it-talba fuq l-offerti s-saċerdot u tibda jekk nsejħula t-talba Ewkaristika bil-prefazzju. Il-prefazzju jibda bi tliet talbiet sbieħ ħafna wkoll ta'. Is-saċerdot jgħidilna il-mulej magħkom. Kemm hi sabiħa. Floka jista' jgħidilna l-mulej jħobbkom. Jekk xi ħadd tumija kif isser jħobbok. Il-mulej li ma jitilqekx. Noqogħdu attenti x'aħna anke nkunu erba' minn nies ġol Knisja, fit-tweġibiet tagħna nkunu nwieġbu f'isem u flimkien mal-Knisja kollha fid-dinja ta'. Infatti kieku hemm persuna waħda, is-saċerdot xort jgħidilha l-mulej magħkom għax dik il-persuna tkun qed twieġeb f'isem il-Knisja kollha. U aħna nwieġbu u miegħek ukoll. Araw, xi ġmiel il-mulej magħkom. Kieku nieqfu naħsbu fuq għall-mulej miegħi. Il-mulej ma jabbandonanix, il-mulej li jħobbni, il-mulej li ma jitlaqnix. Anke meta nimxi f'wiet mudlam, m'għandix għax nibża mill-ħsara x'il-mulej miegħi. Però t-tieni pass nerfgħu qlubna l fuq. Tafu kemm sabiħa fija psikoloġija kbira dik nerfgħu qlubna l fuq ta'. Meta nkunu mdejqin aħna. Meta nkunu anke rrabjati x'nagħmlu? Imbaxxu rasna l-isfel, imbendlu għeddumna l-art ngħidu mhux hekk. Meta naqtaw qalbna. Eżis ħuti San Ġorġ Peka kien jgħid sewwa li tieħ ta' qalb qatt ma jiġi minn Alla, dejjem tentazzjoni tax-xitan, u allura biex aħna nagħmlu esperjenza tal-imħabba tal-Alla il-mulej magħkom, biex nagħmel esperjenza kemm iħobbni Alla jien irid niġġieled in-negattività. Irrid niġġieled lix-xitan li jipprova jitfali s-searchlight fuq in-negattiv. Battalja sħiħa jagħmlilna x-xitan biex jitfanna s-searchlight jekk għandek fil-ħajja tagħna hemm is-sabiħ u l-inqas sabiħ, eżis ħuti kulħadd. Però jekk jien nifissa biss fuq in-negattiv kif jipprova jġanni nagħmel ix-xitan, nispiċċa negattiv, nispiċċa mdejjaq, nispiċċa depressed, nispiċċa nara kollox ikraħ. Nispiċċa tentat biex naqta' qalbi. U x-xitan imbagħad ifessfis li ara Alla tiegħek kemm iħobbok, x'għamillek, ara telqek, ara abbandunak.
Ġlieda, eżis ħuti, ġlieda l-qudiesa kull jum f'dan moment għandha tfakkarna li aħna jdu nagħmlu ġlieda kontra n-negattività. Ġlieda kontra l-ispirtu ta' dlamijiet li jrid jitfanna hekk iġalna nidħlu fid-dlamijiet tiegħu. Eżis ħuti. Importanti ma nistax nesperjenza l-imħabba Alla jiena jekk nagħlaq lilu nnifsi, jekk imbaxxi rasi. Jien biex nesperjenza l-imħabba Alla irrid nerfa' qalbi, moħħi, ruħi il-fuq lejn Alla. Eżis ħuti. Qed taraw kemm huma sbieħ talbiet kieku ta' bilħaq nifhmu s-sens tagħhom. Nerfew lubna l-fuq, nerfewhom lejn il-mulej. Nirbħu t-tentazzjoni mela tan-negattività, tal-pessimizmu, ta' li fil-ħajja kollox ħażejn għax mhux kollox ħażejn. Hemm negattiv hemm il-pożittiv, eżis ħuti. Imma min jemmen falla, għal min jemmen falla, eżis ħuti. Ftakru dejjem f'dik l-espressjoni ta' Duncan Ksajla l-poeta għażejs nazzjonali tagħna. Fl-innu sabiħ tina l-ħlewwa tafu xejdinna? Intallimna tan-niket il-għena. Min jemmen ta' bilħaq falla, eżis ħuti, anke fin-niket, anke fis-slaleb. Jista' jkun imdejjaq ma jitlifx il-paċi f'qalbu. Għax jaf li Alla anke minn negattiv, anzi b'mod speċjali minn negattiv, kapaċi joħroġ il-ġejt. U għalhekk aħna msejħin nimmeditaw is-salib ta' Ġesu. Eżis ħuti, jaraw is-salib ta' Ġesu. L-innoċenti li jispiċċa msallab Alla jibli fl-ikbar grazzja li qatt ingħatat lill-bnedmin kollha, lid-dinja kollha. Eżis ħuti. Dak huwa Alla tagħna. Allura qatt m'hemm lok taqtih ta' qalb. Il-qtieħ ta' qalb qatt ma jiġi minn Alla. Alla ma jridux il-qtieħ ta' qalb. Nerfew lubna l-fuq, nerfewhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Allura jekk jiena nesperjenza kemm iħobbni Alla, jekk nirbaħ it-tentazzjoni ta' qtieħ ta' qalb, tiġini spontanja li Alla ngħidu grazzi. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Kemm jiswienna kieku nidraw il-Alla fit-talb tagħna rroddulu ħajr ta' sikwejt. Eżis ħuti, għax mingħajr ma rridu aħna nibdew niffokaw fuq il-pożittiv. Alla li jagħtina eluf ta' grazzi kull jum, eżis ħuti. U aħna maqqas biss nintebħu bihom. Kieku nidraw ninnutaw mqarftit minnhom ridulu grazzi. Tiġina spontanja li nerfew lubna l-fuq, eżis ħuti. Nerfewhom lejn il-mulej, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwew xira, hekk għandu jkun lil Alla nridulu ħajr. Tinnutaw dat talbiet ngħiduhom qas intebħu x'aħna ngħidu x'rikkezza, x'teżor fihom, eżis ħuti. Imbagħad tiġi t-talba tal-prefazju li hemm ħafna talbiet differenti li ġeneralment jenuna nifhmu x'qegħdin niċċelebraw. Tkun taqbel ħafna drabi jekk tkun xi festa jew żmien li jkun u x'hekk. Tgħinna biex nidħlu fi żmien li jkun fir-Randan ikun il-prefazju tar-Randan, fil-festi tkun il-prefazju ta' festi. Huwa innu ta' tifħir lil Alla għal dak li qegħdin niċċelebraw, eżis ħuti. Wara l-prefazju x'in jispiċċa l-prefazju jiġi dak l-innu sabiħ li l-istess kemm għandna bżonn ma ngħidux bl-għaġla. Għaddejs il-mulej Alla tal-eżerċiti. Dik mill-Bibja meħuda direttament mill-ktieb tal-profet Iżajja kapitlu 6 vers 3. Iżajja li jara d-dera tal-Alla fit-tempju u l-anġeli ikantaw il-Alla dan l-innu tant sabiħ ta'. Kemm għandna għandu kemm jista' jkun jitkanta dan l-innu kieku, imma meta ngħiduh bil-qalb. Qed infaħħar lill-Alla mhux kemm ninsew ħafna drabi, eżis ħuti. Meta ngħidu t-talb biex nkunu għednieh laqqas nkunu nafu x'qegħdin ngħidu ta'. Nkunu qegħdin ngħidu affarijiet tant sbieħ ma laqqas nintebħu. Għaddejs. Il-mulej Alla tal-eżerċiti jismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Huwa innu sabiħ immens, eżis ħuti, li għandna ngħidu ħafna bil-qalb bħala innu ta' tifħir lill-Alla. Imbagħad tkompli t-talba tiġi l-iktar parti importanti tat-talba Ewkaristika. Il-mument tal-konsagrazzjoni u xek. Hemm ħafna tipi ta' talbiet Ewkaristiċi, dik li ngħidu l-biċċa l-kbira, ngħidu l-tieni talba Ewkaristika u xek. Nixtieq niġbed l-attenzjoni tagħkom l-ewwel nett fuq żewġ talbiet li ngħidu.
żewġ talbiet lill-Ispirtu Santu. Kull talba lill-Ispirtu Santu tissejjaħ epiklesi. Epiklesi tfisser talba tal-Ispirtu Santu. L-ewwel epiklesi, is-saċerdot x'jagħmel idej hekk fuq il-ħobs u l-imbejt. U jgħidlu qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Ma nisiskuti mhuwiex is-saċerdot li jibder il-ħobs u l-imbejt fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Huwa l-Ispirtu Santu għal kelmiet tas-saċerdot. F'kull sagramentek mhux is-saċerdot li jaħfir lek nubietek, huwa l-Ispirtu Santu għal kelmiet tas-saċerdot. Eżiskuti. L-Ispirtu Santu huwa l-iktar silenzjuż u l-inqas li nitkellmu dwaru huwa l-iktar preżenti u attiv fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-liturġija fil-quddiesa. Eżiskuti. Huwa l-Ispirtu Santu li jibder il-ħobs u l-imbejt fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu Kristu li s-saċerdot isejjaħlu biex imbagħad waqt il-kelmiet tal-konsagrazzjoni jibder il-ħobs u l-imbejt fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Eżiskuti. Nemmnu għadejni u le. Alla ħares leta. Nemmnu li ta' bil-ħaq dak il-ħin ikun jiġi l-ikbar miraklu. Mhix ċajta. Alla, is-sagrifiċċju tal-Kalvarju isir preżenti għalina sagramentalment fil-ħobs u fl-imbejt eżiskuti Marilli. Kieku tieqaf taħseb. Kieku nieqfu nirriflettu ftit x'ifisser dan kollu. Eżiskuti mhix ċajta. Alla jsir preżenti għalija, Ġesu jsir preżenti għalina bil-ġisem, bid-demm, bir-ruħ, bid-divinità, bħala Alla, bħala bniedem, moti għalina fuq il-salib tal-Kalvarju mqajjem mill-imwiet. Eżiskuti. Mhux ta' bxejn is-saċerdot imbagħad wara l-konsagrazzjoni dinna dan hu il-misteru tal-fidi hekk kważi bistaġib waħna ngħidu waħda minn dawk it-tliet talbiet u x'hekk ta' tifħir lill-Alla. U hemmhekk tkompli t-talba Ewkaristika u tiġi t-tieni epiklesi li importanti iktar mill-ewwel waħda eżiskuti tafu għaliex. Għax l-ewwel waħda tservi għat-tieni waħda ħa ngħidilkom għaliex. Li min hi t-tieni epiklesi? U miċ-ċokun tagħna saċerdot jgħidilna nitolbu li l-Ispiritu Santu jgħaqqadna f'ġisem wieħed li jenna nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mela fl-ewwel waħda is-saċerdot jitlob l-Ispiritu Santu jibder il-ħobs u l-imbejt fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Fit-tieni waħda s-saċerdot jitlob l-Ispiritu Santu jibder lilna f'Ġesu li aħna se nirċevuh lil Ġesu biex insiru Ġesu ħaj. Biex Ġesu kif jgħidilna San Pawl ma nkunx iktar jien li ngħix imma Ġesu li jgħix fija. Ġesu li jgħix fija eżiskuti. Tieni it-tieni talba Ewkaristika u l-ewwel waħda s-servi, skużawni, it-tieni epiklesi. L-ewwel waħda s-servi biex il-ħobs u l-imbejt isiru l-ġisem u d-demm ta' Ġesu biex Ġesu jiġi ġo fija. Mhix ċajta Santa Teresa ta' Kalkutta x'tgħidilna. Tgħidilna Ġesu qiegħed fit-tabernaklu, imma l-Ġesu il-post li fih jippreferi jkun Ġesu mhux fit-tabernaklu ma f'qalbna. Ġewwa fina aħna nsiru tabernaklu ħaj eżiskuti. U mbagħad tkompli t-talba Ewkaristika bid-diversi talbiet tagħha u x'hekk għall-Knisja għad-dinja għall-ħajjin u l-mejtin kollha eżiskuti. U fl-aħħar it-talba Ewkaristika talba sabiħa immens. Is-saċerdot jieħu l-ħobs u l-imbejt jerfa'hom il fuq u jgħid bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox. Dak il-ħin idejn is-saċerdot ikunu tqal. Tafu biex ikunu tqal eżiskuti. Għaliex ngħidu bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. X'noffru bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Tiftakru fl-offertorju x'għedna? Lill-Alla noffrulu ħajjitna, noffrulu t-talb tagħna, noffrulu lilna nfusna, noffrulu l-bżonnijiet tagħna, l-bżonnijiet u t-talb tal-Knisja u d-dinja kollha. U Ġesu qisu bidejh mimlija jieħu fi ħdanu it-talbit tagħna u s-saċerdot jagħmel din l-offerta lill-Alla l-missier. Joffrilu lilna nfusna flimkien mat-talb kollu tagħna bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Mela t-talba tagħna ssir it-talba ta' Ġesu. Eżiskuti. It-talba tagħna ssir it-talba ta' Ġesu lill-Alla l-missier. Dak il-ħin kemm mument importanti li għandna nużuh u dik l-ammen dak il-ħin nagħtuha importanza kbira eżiskuti. L-ammen tfisser jiena nemmen ta'. Kultant jiddispjaċini jiena
kont qarben il-ġisem ta' Kristu. Tafu kemm importanti dik li ngħidu ammen, jiena nemmen li inti hawn Ġesu. Jiena nemmen li inti hawn Ġesu, eżiskuti. Ħankomplu mela wara t-talba Ewkaristika tiġi t-talba tal-missierna. F'post importanti ħafna. Mela jekk aħna qegħdin nieħdu sehem u xek, fil-quddiesa aħna l-quddiesa rridu ngħixuha fl-imħabba ta' xulxejn. Aħna l-quddiesa rridu ngħixuha fl-imħabba ta' xulxejn. Eżis ħutej, l-Ewkaristija rridu ngħixuha barra mill-Knisja l barra fl-imħabba ta' xulxejn. U t-talba tal-missierna tiegħek talba per eċċellenza li turina li aħna jridu nagħmlu esperjenza tal-Alla li nagħmluha b'mod speċjali fil-quddiesa, esperjenza ta' kemm iħobbna Alla u din l-imħabba ngħadduha lil xulxejn. Eżis ħutej, din l-imħabba tal-Alla ngħadduha lil xulxejn. It-talba tal-missiernu xek, mhux se nidħol fid-dettall fija għax ma jistax ikun. Wara jkompli t-talb tas-saċerdot u xek. Is-saċerdot jgħid eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Talba l-paċi fid-dinja, għall-paċi fostna u l-paċi fil-qalb tagħna ta' sabiħa ħafna biex nkunu ħielsa minn dejjem minn kull dunub. L-ikbar għadu tal-paċi huwa d-dnub. U mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U l-poplu jwieġeb għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mbagħad tiġi talba. Ma ninsewx li l-biċċa l-kbira tat-talb tal-quddies indirizzat lill-missier. It-talba Ewkaristika kollha kemm indirizzata lill-missier. Hawnhekk issa tiġi talba waħda mill-ftit talb indirizzati lil Ġesu li huwa preżenti fl-Ewkaristija issa. Issa ġurru tgħidlu hekk mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem il-paċi. Nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. U tgħidilna l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U aħna jduru miegħek ukoll. U jgħidilna għatu l-paċi lil xulxejn tafu xi tfisseru. L-istess hawnhekk drajna paċi miegħek lesti. Tafu xi tfisser dik? Ifisser il-mulej ngħidulu, mulej, jien irid inkun strument fidejk biex il-paċi tiegħek li qed tagħtini jient tasal għand l-oħrajn permezz tiegħi. Jien irid inkun strument fidejk mulej biex il-paċi tiegħek tasal għand l-oħrajn permezz tiegħi. Araw x'sens kbejjer. Kull meta l-aħħar isqat nagħmlu xi azzjoni ħażina jew nweġġew bi kliemna lill-Alla nkun ngħidu le jiena marrejx li l-paċi tiegħek tasal għand l-oħrajn permezz tiegħi. Imma n-nisrani m'għandux ikun hekk eżis ħuti. Niftakru l-mulej fuq hekk ħadd irid jiġġudikana kemm ta' bilħaq dik il-paċi li nagħtu lil xulxin kemm ngħixuha ta' bilħaq. Kemm inħalluh lil mulej jinqeda bina biex il-paċi li tisawwar fuq id-dinja tasal għand l-oħrajn permezz tagħna eżis ħuti. Wara li nagħtu l-paċi lil xulxin is-saċerdot jieħu l-ħobs jaqsmu u xek. U jgħid talba sabiħa ħafna. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem li tfakkarna fl-aħħar ċena. Ġesu jaqsam il-ħobs u jagħtih id-dixxiepli u xek jagħtih lilna biex naqsmuh biex nitrejqu mill-ġisem tiegħu. Il-qsejm tal-ħobs jista' jirrappreżenta wkoll il-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. Is-sagrifiċċju Ġesu li jrid jingħata għalina fuq is-salib bid-tbatija u l-mewt tiegħu eżis ħuti. Il-qsim tal-ħobs jista' jfisser ukoll l-għaqda tagħna flimkien f'ħobża waħda. Hekk jgħidilna San Pawl. Aħna li nieklu minn ħobża waħda rridu nkunu ġisem wieħed ifisser li nħobbu lil xulxejn eżis ħuti. Wara din tiġi t-talba tal-ħaruf tal-Alla. Lil Ġesu issa indirizzat ukoll għax Ġesu huwa l-ħaruf tal-Alla. Ħaruf tal-Alla, ifakkarna fil-ħaruf tal-Għid li kien joffri l-poplu tal-Alla u xek fil-ħelsien tiegħu biex ħeles mill-Eġittu, imma aħna l-ħelsien tagħna mhux mill-Eġittu. Il-ħelsien tagħna li ġabilna Ġesu huwa mid-dunub u mill-ħażen
il-ħelsin tagħna li ġabilna Ġesu, il-ħaruf tal-għid tagħna, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, għatina l-paċi. Imbagħad is-saċerdot jgħid waħda minn żewġ talbiet, sbieħ ħafna, mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajjer id-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Kemm sabiħ u ġvera. U s-saġurat imbagħad jitqalben jgħid il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem u d-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. U qarben lilna dak il-mument tal-ħaġeb b'tant sempliċità dik il-ftit ħobs li s-saġurat jgħidlek il-ġisem ta' Kristu u nerġa' nirrepeti l-importanza li ngħidu Amen. Li s-saġurat jisma'na. Qegħdin nsaħħu fil-fidi li xulxejn ta' dik l-ammen tiegħi ma tiswix biss għalija li ngħid jien nemmen, imma hija xhieda quddiem l-oħrajn li jiena nemmen li f'dik il-ftit ħobs hemm liben Alla magħmul bniedem għalija u xekk li bagħta Ommi Talja fuq is-salib u qam mill-imwiet. U xekk iżisħuti. Wara tqarbejn u xekk is-saċerdot waqt il-purifikazzjoni jgħid talba sabiħa wkoll għamil mulej li nilqgħu b'qalb safja li kelwi x-xorb li ħadna biex id-don li tajtna issa ikun jiswielna għal ħajja ta' dejjem. Biex il-ġisem u d-dem ta' ibnek ta' bilħaq jiswielna biex aħna naslu għal ħajja ta' dejjem. Imbagħad is-saċerdot ġeneralment jew nagħmlu ftit mument ta' skiet, jew nkella ngħidu ir-ratt il-ħajr ta' wara tqarbejn talba ta' radd il-ħajr u jgħid it-talba ta' tqarbejn u xekk. Ma ninsewx tfisser x'in is-saċerdot jiftaħ idej hekk talba sabiħa immensa, ġess sabiħ ħafna. Jien niftakar kif qedtilkom l-aħħar darba kien spjegawulna wieħed lecturer meta kont l-Italja lil Alla prattikament ngħidulhom li aħna jdejna vojta. Xejn minn dak li għandna jew minn dak li naħsbu minn għalina li għandna x'aħna m'għandna xejn ġejna b'xejn u rridu nħallu kollox warajna allura m'għandna xejn. Xejn minn dak li għandna ma jimla qalbna. Xejn minn dak li għandna jew naħsbu li għandna ma jagħti sens lil ħajjitna. Dak li verament għandna bżonn mulej nistennuh biss minn għandek, dak li verament għandna bżonn ta' tjunna jint f'ibnek Ġesu. Imbagħad tiġi rrid tal-aħħar u xekk. Is-saċerdot mill-ġdid jgħidilna l-mulej magħkom miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-barka tal-aħħar issa, ma ninsewx. Fil-bidu s-salejb ngħiduh il-koll flimkien il-kelmiet ngħidu fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Fl-aħħar s-saċerdot jgħid il-mulej magħkom miegħek ukoll. Imbagħad is-saċerdot biss jgħidhom il-kelmiet iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu għax din hija barka. Mhijiex ratt tas-salib, aħna nwieġbu biss Amen. Imbagħad jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu. Mhux ifisser qudiesa lesta tilqu l-barra. Ifisser dak li jgħixna u ċċelebrajna hawnhekk morru għejxuh fil-ħajja tagħkom ta' kuljum eżisħuti. U jiġi mbagħad il-kant tal-aħħar u xekk li jikkonkludi il-quddiesa. Nittama li dawn il-ftit ħsibiet li qsamt magħkom fil-quddiesa jgħinukom eżisħuti biex nidħlu fil-fond iktar fuq din l-isbaħ ħaġa li tagħna Alla. Ara kemm tagħna affarijiet sbieħ. Kemm hija ħaġa kera, kemm turi ma nkunu finna xejn meta ngħidu l-quddiesa boring. Ma tistax tkun boring il-quddiesa, mela Alla jagħtina xi ħaġa boring Marja Santa. Isu xi ħadd qed jagħtik l-isbaħ ħaġa li se tagħtiku inti tgħidlu boring. Tkun boring għax ma nkunux fihmu aħna. Il-problema tkun fina meta tkun boring mhux fil-quddiesa. Eżisħuti. U nixtieq nispiċċa bil-kelmiet ta' Pietru. Il-kapitlu li fih San Ġwan l-Evanġelista jibda bil-miraklu ta' tqassim tal-ħobs lil ħafna nies u mbagħad Ġesu jibda jkellemhom fuq l-Ewkaristija u xekk u fl-aħħar jidhirhom tidhom xmorru intom ukoll għax ma rridux jaċċettaw ħafna telquh. U Pietru tafu x'jgħidlu? Jgħidlu talba sabiħa wies. Mulej għand min immorru. Għand min immorru mulej. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, aħna nemmnu, aħna nafu jgħidlu. Aħna nemmnu, aħna nafu li inti li benda Alla, eżisħuti. Ejju aħna wkoll ta' bilħaq il-quddiesa nużuha. Ejju ma nħollu ġurnata waħda tgħaddi
minn jekk li nitilfu Alla ħares qatt il-qudies għal xemxejn. Eżisuti. Ejjew ta' blaqx ngħidulu missierna li inti fis-smawiet ħobżna ta' kuljum. Għatina llum ma nifhmux biss il-ħobż tal-ġisem tagħna, ma nifhmu l-ħobż tar-ruħ tagħna, l-mulejja tijunna. U ħa nispiċċaw bil-ngħidu 3 Ave Marijiet fġieħ it-3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar. U nixtieq nofruhom għal dawk ħutna eżis ħuti li tbedu mill-Ewkaristija. Għal dawk ħutna li forsi Alla ħares qatt tal-lejt m'għandhomx ħsieb li jersqu għall-quddies għall-qrar biex il-mulej jiġbidhom leħ, biex aħna nkunu strumenti fidejh ngħidulu mulej. Inqeda bija biex tressa oħrajn lajk mulej, inqeda bija. Tini l-grazzja li jien nkun strument fidejk biex oħrajn jerġgħu jiltaqgħu miegħek mill-ġdejt. U daħħa nitolbu għal Omna Marija permezz ta' 3 Ave Marijiet. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija li tħalif id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Grazzi u l-jum it-tajjeb lilkom ukoll. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.